Infetaħ ċentru Leap ieħor din id-darba fil-lokalità ta' Kirkop. ċentru li jiġbor taħt saqaf wieħed il-bżonnijiet tal-familji li jkunu soċjalment esklużi u anki jkunu fil-faqar. Iċ-ċentri Leap madwar il-pajjiż jgħinu l-bosta familji biex jerġgħu jsibu posthom fis-soċjetà permezz tal-edukazzjoni u x-xogħol fost l-oħrajn. Denis Farrugia, l-aġent li tieħu ħsieb l-iżvilupp reġjonali, spjegat li dan iċ-ċentru nfetaħ biex ikun punt ta' referenza għaċ-ċentru ta' riżorsi għall-familja fiż-Żurriq u l-inħawi tal-madwar. Intażel Kirkop propju għax huwa fiċ-ċentru tar-reġjun tagħna u iktar lokalità aċċessibbli biex kulħadd jista' jersaq lejn dan iċ-ċentru. Is-servizz li nibdew nofru, il-Leap Center għandu jkun punt ta' referenza għall-familji. Mamar bl-aktar faċilitajiet moderni, dan il-post ingħata mill-Kunsill Malti għall-Isports lill-lokalità. Denis Farrugia spjegat kif persuni differenti ikollhom ħtiġijiet diversi. Nistgħu jingħataw sapport dak il-ħin stess meta jiġu biex nolqtu l-problema dak il-ħin stess, imma mbagħad ikollna wkoll nitolbu professjonisti oħra li huma ġejjin minn naqdiet oħra biex ikunu jistgħu jtuhom l-għajnuna. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia qal li dawn iċ-ċentri għandhom żewġ għanijiet prinċipali, dak li l-Gvern joħloq l-idea ta' one-stop shop u t-tieni li jħeġġeġ aktar nies ikunu attivi fis-soċjetà. Huwa semma kif dawn iċ-ċentri jmorru għall-għajnuna nies minn firxa wiesa tas-soċjetà bħal nies li jkunu ħarġu mill-ħabs, dawk foqra u adolescenti li mhux qed jitgħallmu jew jaħdmu.